Kienu għal-ħabta ta' 2.5 ta' wara nofsinhar meta tħaħen suwed faħma ksew it-triq arterjali ta' triq il-wied f'Birkirkara. F'tebqatajn il-vetturi tal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili bis-sireni dwew l-inħawi ta' Birkirkara flimkien ma' vetturi oħra tal-Pulizija, Paramediċi u Transport Malta. Xhieda fuq il-post qalu li l-maħżen inħakem minn in-nirien wara li ħadu in-nar batteriji ta' moturi elettriċi. Minnu fih l-awtoritajiet talbu lin-nies biex jevakwaw mill-inħawi u għalqu it-toroq tal-madwar minħabba li jitħaħen huma tossiċi u kien hemm il-possibilità li jisplodu xi batteriji. Ħadd ma weġġa'. Fuq il-medja soċjali d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wissew li residenti tal-lokalitajiet fil-qrib bħaswatar u Birkirkara biex iżommu t-twieqi u l-bibien magħluqa. Il-pumpieri rnexxielhom jikkontrollaw in-nirien wara sigħat ta' ħidma huwa mifhum li n-nirien ikkaġunaw eluf ta' euro fi ħsarat.